tiegħi lejla. Fil-fatt din it-tielet one night stand hija kantanta li tibża' mill-għoli u mill-veloċità. Tajb li ngħidu li hija kantanta reliġjuża, però li temmen fl-istilel. Kantanta relattivament ġdida l-gżejjer Maltin li skopriha Renato. Signora Likom Odessa Green. When I was a little girl. Sellim lek Odessa. Hello, kif inti? Is-salata tajba, inżel ara ħalli mbusak waħda, ħalli nil-qed. Ana qed naqra fuq ħalli nħossna qed twila. Kif inti? All right, kollu sew. Jiena tajjeb ħafna. All right. U law inti issa nħossni aħjar. Nitolbok tieħu postok fuq is-sofa tagħna sa dattant ħammur wara l-bar jiena ħanipprepara Aperol Spritz, għalik, Odessa. Jina ħabbi nżomm il-kuxin fuq minn nista. Tista' nżomm kemm trid, imma tafxiex, jaqbil l-aktar saqil din naħa ħalli nkunu viċini viċini. Mela le, mela le. Odessa, jiena b'mod normali li l-one night stands tiegħi dejjem nippreparalhom naqra informazzjoni dwar isimhom. Però fil-każ tiegħek tajb li ngħidu li ismek mhux daqshekk komuni Malta. Naħseb kważi kważi kont l-ewwel waħda li jismek. Naħseb kont waħda minn tal-ewwel, ħana jgħidlek ma nistax ngħidlek jekk kontx l-ewwel waħda. Imma naħseb kont minn tal-ewwel żgur. Minn tal-ewwel żgur. U ġieli li fittixxi fisser l-isem? Ismi fisser hemm ħafna affarijiet jfissru ismi hemm. There was a Greek goddess kien jisem Odessa. Fi żmien is-Second World War kien hemm spy secret service, ta' secret service Ġermaniżi u kien jisima Odessa. Wee! Wee! Happy kien jisima Odessa, il-missjoni kien jisima Odessa ġveri? Kien hemm secret agent, daw xi German spies u l-agency tagħhom kien jisima Odessa. Hemm post fil-Ukraine, hemm post fl-Amerika jisima Odessa. Jisima Odessa. Isma' u ġieli għalulek x'inhi r-raġuni għalfejn jażlu dan isem għalik hekk? Il-mami mela. U minn fejn kienet semagħtu? Minn film The Odessa File. Isma, u fl-introduzzjoni ovvjament jiena preżentajtek bħal Odessa Green, però Odessa Green huwa ismek proprja huwa stage name? No, Odessa huwa ismi proprja u Green kunjomi. Joni, Odessa, fl-introduzzjoni semmejt li inti skoprik Renato. Kif skoprik imma? Dak kont qed inkanta ġo festival. Festival kien xi ħaġa tal-fondazzjoni tal-għajnuna tal-karità. Insomma, u proprja mhux dakinhar eżatt, dak il-ħin skoprini dakinhar. Kien hemm wieħed u għalli kont kantam ma xi darba l-ewwel hemm. Tom dejjem kont inħobbu l-kant u l-isma lejja f'dat tali post għalli hija kantanna erba. Insomma, mort kont kantajt tnejn u tlaqtlim, kien hemm nies qam u ċabċbu u tlaqtlim. U l-għadda nirċivi telefonata, għalli Odessa tlu Iva, għalli Renato, għatlu Renato min? Għalli Renato, għatlu dak li għamlu l-ek iċċajta tal-iskip. Ekk għatlu. Għalli Iva, kolli kemmujen. Bat għalli, tista tajt li fejkont mistoħbija, u jien għatlu, intlift il-mountetna. U minn dak in għallem, għalli isma li jina nemmen li għandek potenzjal kbir, għalli nishtiq nejnek, għalli ma mhux minni biss jiddependi, titkun int ukoll. Itik ħafna pariri. Ħafna. Renato dejjem ngħidha u dejjem għadta fuq it-television, Renato huwa l-missier li qatt ma kelli. Imma Renato dejjem narawh jiċċajta. U ċajta, jiena ħobb ukoll niċċajta minn. Imma jaf jirrabja. Ma tantx ta' ma darba r-rabja miegħi, imma r-rabja miegħi għall-ġid tiegħi. Le dak kellna mmorru nkantaw mal-banda ġo festa. U konti li hemm minn xi seba' u nofs u l-Renato għatlu ħammu nixi xi ħaġa x'nixrob ta' għatlu għax għandi laġġ. U jiena flok mort minn l-ewwel bar mort fil-bar tal-kantuniera. U wasal biex jgħidulna u laqas naf jien. X'hemm wasal kien fuq l-istejġa u ma qalli xejn dak il-ħin. U mbagħad qalli Odessa waslet Odessa issa ħadd titla' kant għax kelli duwet miegħu. U mbagħad ma qalliex dakinhar, eh? Ma qalliex dakinhar. Qalli ismani, għalli naf li konna għanna nistennew bil-qeda u forsi id-dejaq biex id-dejaq tomorti xiex tixrob, għalli ma ikollok toqgħod tistenna bil-qeda, kelli laċ kien is-sajf.
flok mort nixi minn dal-bar. Mort dal-bar. Rajt, zawx il-bib tijaj u għed nitken. U ma kantajti ix il-kanzunetta? Le, kantajt, għax kelli duet miħaw. Imma kien laħaq, si post bdejna bid-duet. U laħaq kanta zawx diski l-oħrajn, kien wasal fit-tini diska u wasal tin. Ara dak il-ħin kif bdew ħirġin l-Sparks minn għajnejh. Le, dak il-ħin ma qalli xejn. Imma wara qalli hu. Odessa kemm morru lura fi żmien nitkellmu fuq it-tfulija tiegħek, it-tfulija tiegħek ma kienet xejn faċli, kellek ġranet tibsin. Kelli eħe kelli żmien jibes fajt, imma maħafx noqgħod nitħassal li l-nifsi kellu jkun hekk kowin hu. Ma kelli trobbija sabiħa wkoll. Tirrakkonta li għalkemm kellek żminijiet diffiċli, xorta waħda tħossok fortunata. Iwa, ħafna nħossni fortunata. L-għanot nħosni fortunata għax miskina pes li jommi ma setax tuħu s-sibi dak iż-żmien, sib minn juħu s-sibi u koll. Għax għaw tfal, s-sibu ma abbandonati fit-tri u bla għommu bla missir u laqsi kollom xieklu. Fortunata li sib t-sorijiet, fat t-soru ktibna diska li jisima jettini jom, għali għamilta. Nistan, jek ma nafx, forse nistan semmi, min kittiba. Kittiba Dio Grek u Andrew Zara l-mużika. Nimmaġinak li kontim qarba ma Zejra jen. Jaffna kontim qarba. Ek tira kontanna, xe prospura li kontam il-tila s-soru. Talikil. Xkontam il-la. Nek kont nuhu drol toilet paper mi, just in case, li kelma joġob nix. Siġu firu, xkontam? Per eżempju, li kell ma joġobni xin id-dawar iċċalem naqbad da toilet paper. Nitfa li kell ġod toilet paper, ngeżru. U taħbi. Naħbi, ġili t-tara l-art qattar mill-ġod. Taj ċinu jqattaraw. Isma, dik il-prospura ta' zim, għal rakkonta ħajli naqra xkull darba li ta' jdili. Ta' zim. Iżwim għal għadni nħobbu mħafna sal-lum il-ġurnata. Imma fuq li. Iżwim għal ġennuni, naraħ li zbaħanni mal. Zimel. Kemm inħobb il-tlieb. Imma li kien dak kont żgħira u kien hemm ħabib tiegħi, konna niġru bir-goti, fil-weekend kont imur id-dajjin sa dar reali. U qabel fejn kienu jpoġġu żwiemel kien jismu post Brittanja dej orti kienu jpoġġu hemm. Insomma għaddejjin bir-roti jiena bil-wifqa wara rajħ, niġru bir-gota, u f'daqqa waħda niffaċċaw daż-żiemel quddiemna ogħla, jiena u għajnejja magħluqin. Wasanna fejn l-Square Deal, laqasna fuq li għax dak iż-żmien Square Deal kien jismu dak, l-lum ma jeżisti. Laqasadu jeżisti. Laqasadu jeżisti, għalhekk qed insemmi. U mbagħad niftak kelli qata kbira, għall-isma, għalli aħjar tmur tagħmel tojlita, għaliex il-mami tgħid li meta tuħu qata mhur għamel l-inaċenza ta' tfal. Għadek fkun tat ma' tfal li kontra bejt magħhom. Iwa ħafna, anke ma' soru. Mistax ilu mort Nikolanda x'taf li inħobb il-brodu. U minn jaf kem t-rakkontaw memori, kull darba l-tiltaqaw. U bdejt najdila xkont namilla. Kont najdila tafli, kont nisraqulek li sprajt meta t-tellaw fuq nimli ulek bl-ilma. Biex toħdula. Jek nitkelmu fuq il-karriera muzikali tijak, inti il-kantanta ta' Nakara Project. Ħanaraw fil-Mazzir, u nitkelmu dwaru, tajjeb. Nakara Project huwa n-numru ta' arti differenti kollha maqdin fl-imkien. Hemm inti bħala l-vuċi, ethnic music, hemm inti bħala l-vuċi, hemm il-mużika elettronika grazzi għal DJ Ruby. DJ Ruby irrid ngħid il-verità li huwa kien u l-moħħ ta' dal-proġett. Però inti u Ruby kontu ħbieb qabel. Jiena u Ruby konna għadna sal-lum jisna bħala ġuvni is one of my best friends, Ruby. Jina u Rubi mfatti l-istess età għandna wkoll. U kemm ilkom ħbib? Il-ħabiba miegħu minnu kelli 15. Ġifieri over 20 years. Il-fuq minn 20 sena. U jien niftakar Rubi kun għadu jgħixxi xi long play u jiġi jiġri nintaqgħu dej tal-linja. Dak dik iż-żmien kien ikollna l-basket bil-Vlerklor. Ħareġ diska x'rajt illum kien jori ili. U fim, jo pereżempju qabel ma kien ħajibda. Isse,
dak iż-żmien mhux xi set, kien għadu jidoq il-beginning tiegħu. U dan di eċitament fuq ikun ngħidu dik hija ħaġa tajba li jkollok eċitament. Lum il-ġurnata Ruby huwa jien għalija mhux għax ħabib tiegħi, huwa l-aqwa DJ u Malta li kteb DJ perfezzjonist, jien naf kif inhu u kemm jagħmel ilili. Imqajjem kollox jagħmel visuals kollox iġennek. Nakara project l-ikbar performance li kellkom hekk l-ewwel performance tiftakara? Ija, kienet is-sena l-oħra. L-ewwel performance li kellna jekk nista' nsemmi tribali, konna fuq stage ieħor. Fatti Peter kien oġbu ħafna, it's something new, għax hemm Ruby qed idoq live ukoll. Hemm il-pittur qed ipinġi dak il-ħin. Il-ħin li qed inkantaw jivvinta dak il-ħin u mbagħad hemm il-bassist u hemm id-drummer. U hemm inti l-kantant. U hemm jiena u hija, u hemm il-kantant. Issa Odessa bħala kantatta, bħala kantanta. Għandek xi ritwalek li tagħmel qabel ma tibda tkanta jew jien naf xi ħaġa li tieħu dejjem jew. Qabel ma nkanta dejjem inrott is-salib. U ngħidlu mulej ħanħalli ruħi f'idejk. Spiritwali. Tieni is-saħħa ġo leħni, hekk ngħidlu. Ħafna spirit. Minn ma trid is-sorijiet rabbewni ħafna reliġjuża. Ħafna, ħafna. Mulejn inkollu semih inkollu kemm jista' jkun. Hekk jekk titħol Facebook tiegħi. Jekk tinnota Facebook, lift affarijiet ta' Ġesu ma nippostjax. U x'inhi l-opinjoni tiegħek hemmhekk dwar minn forsi r-reliġjon mhix daqshekk preżenti f'ħajtu? Isma' Owen, hija xi ħaġa sabiħa li hemm temmen li hemm xi ħaġa xi ħadd kbir, fimt, jiena nħossni, jiena nħossni, dispjaċuta għal dawk in-nies li ma jemnux li jemmu. Jiddispjaċini għalihom, ma forsi trabbew hekk. Matti minn ewwel ma tihom xogħol għax kif trabbew. Ma jiena nemmen li Alla jeżisti. Jekk imorru lura naqra fiż-żmien għandi fil-matt tiegħek li ħajħodna lura fis-sena 2011. Ħa naraħ flimkien. X'għandek? Wieħed li nqas 10 l-iktar kemm kont eċitata dakinhar? Kont naqa ċitata, ma mhux eżaġerat, għax forsi ma kontx il-main singer dakinhar. Allura. Ma kienet esperjenza sabiħa, ma ninsiha qatt. U meta ħa tkun il-main singer? Għax naf li hija waħda mill-ħolm tiegħek. Dak il-ħin. Qiegħda fuq l-istejġu nkanta u xi ħadd ġo fija mhux jien. Inti mhux se post edhem kif edaw. Is-soul tiegħi, fimti, tkellimna qalbi u hekk. Lum il-ġurnata nirringrazzja l-Mulej u nirringrazzja li Renato nirringrazzja ħdejjem għax li kieku ma kienx huwa għalija Owen minix edaw. Odessa, għandina qabiċċa xogħol għalik, fil-fatt minn hawn ftit ieħor ħajtħol Warren b'kaxxa f'idejh, toqgħod tinkwieta. Xinu ġej? Xinu ġej? Pro din il-kaxxa, meta jkollna din il-kaxxa hawnhekk jiena minn idejja ħanaddiha direttament f'idejk. Li għandi bżonn wara li żomma ftit żgħira f'idejk huwa li bil-mod il-mod tiftaħa din il-kaxxa. U l-oġġett li ħajkun hemm ġo fiha ħajġiblek naqa memorji mhux ħażin. Minn hawn ftit oħor ħajidħol Warren b'din il-kaxxa. Grazzi Warren. Minn idejja għal idejk. Isma' tibża mhix ħaġa inti aħna nibdew minn hemm. Ejja. Mhix ix tibża. Nibża mill-speed. Aha. Nibża mill-loli ħafna. Ora, speed u oli m'hawnx hawn ġew. Le. Tibża minn xi set? Mhux daqs, minn żunżana nibża naqa u mis-srib. Ma m'hemmx iser, fu! Issa żomma naqra f'idejk inti ara. Ġesu għejni. Minn hawn ftit ieħor tista' tiftaħha? Ej, jow, inħi, għan. Tista tiftaħ, tista tiftaħ. Għan, tkun jug zaħn. Ija, għadda. Dixini ta' Zarbun. Zarbun, għax naf li hemm storja partikolar, marbuta ma' Zarbun jiena. Tirrakkuntaħħinna naqra. Qaswit li t-takkuna. X'ġar eżatti. Għana, fejn nagħmilha? Nagħmilha fuq rasi. Jur bisha bħala telefon, ħanet fuq iż-Zarbun hawnhekk kara. X'ġar eżatti, kif inqasmit lek it-takkuna u x'għamilt wara inqasmet it-takkuna? Ngħidlek il-verità, dak il-ħin isni ippanikjaj tal-seko imnalla kien hemm Renato. Għax naħseb kont nippanikjaj iktar.
Dak konta tinkanta u kien hemm Renato hemm, niftakar kien hemm Spiteri wkoll. U jiena ndivvizzu dejjem sabbat sa qajja mal-art. Ma nafx noqgħod kwiet hawn, ma nafx. Tħoss il-mużika. Eħe, iju, eħe. U nagħmel hekk. U f'daqqa waħda hemm nalla ma kellix iċ-ċinga. Ma konx nafx naqbad nagħmel. U itqasmet li t-takkuna l-ħares dak il-ħin imblajt. Għat mulli għalla, s-sagġrat li di għajni, għajs li għatu, għamil t-ġifri neħħiħ iż-żarbu, għalli neħħiħ u għek. U xamil t-ġifri? U spiċajt inkanta ħaf, jamba. Eċna men kanta b-żarbu. Xaw ma zgħon jgħidu l-Inglis, uġvera. Grazie ħafna Odessa, s-sarat għat-tajba, sfortunatament il-ħin għad-dispozizjoni tagħna. Spiċċa biex nuru l-apprezzamenti. Grazie lilek u grazie lill-kulħadd. Grazie inti tal-sebt il-ħin sabiex tiġi tiltaqa' miegħi. Grazie ħafna. Nixtieq nirringrazzja l-boyfriend tiegħi Jason ta' kemm jissapporti għandi. Isma' min jieħu l-iktar paċenzja b'min u bik jew inti bih? It-tnejni aħna hija ngħidu. Mhux hekk dik il-ħajja ta' koppja. Jidher naqra iktar. Imma dak xi tgħid inti issa rridu nisimgħu il-verżjoni tiegħu. Hux vera. Odessa grazzi ħafna fil-fatt grazzi għal Debenhams. Għalli kanna voucher li jista' jsara fizzazzjoni tagħhom. Debenhams Home fejn għandhom il-kollezzjoni ġdida tar-rebbieħ tista' tagħżel xi ħaġa sabiħa għad-dar tiegħek. Tajjeb fil-fatt tista' tkun xi ħaġa li tħadd tużaw inti u l-boyfriend tiegħek tista' tagħżel li trid. Apparti minn hekk imbagħad għandi ftit rigal li dawn tista' żommhom għalik biss tajjeb. Grazzi għal Berokka. Ġibni kulġimgħa. Jekk trid nibda ġibek kulġimgħa. Grazzi għal Berokka għandna diversi vitamini Berokka sabiex inti dejjem taffront tal-ġurnata b'aktar grinta u enerġija. Grazzi għal Brenet. Għalli kanna diversi prodotti Brenet sabiex ġejjem tikol ikel mimli fibra, kif ukoll grazzi għal Franks u Biju għalli kanna selezzjoni sabiħa ta' Cosmetics Biju sabiex inti tkun tista' tużhom fil-ħajja ta' kuljum kif ukoll qabel ix-shows tiegħek. Grazzi għal Tresemme li huma l-prodotti uffiċjali tax-xahar ta' One Night Stand għalli kanna diversi prodotti li inti tista' tieħu miegħek id-dar u tużhom. Kif ukoll grazzi għal Mannarino Caterers għalli kanna voucher ta' Outside Catering. Issa persiltajnek il-voucher ta' Mannarino tal-Outside Catering, il-parti li jmiss ovvjament jiena rrid inkun mistieden. Li ħadd għamel id-dar tajjeb. Mela li, mela li. Fl-aħħar iżda mhux li nqas grazzi għal Privé għalli kanna voucher sabiex inti tkun tista' tmur għand Privé u tmur tieħu s-servizz tagħhom. Grazzi ħafna Odessa. Sura ġewwa sal il-miliet. Issa tinsiex ġessa ħalli xahar jgħaddi ma jara. Nerġgħu nistiednu. Grazzi ħafna Odessa jien nirringrazzja lilkom talli għal darb'oħra llejla kontu qegħdin magħna hawnhekk issegwu One Night Stand. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, però qabel ma nagħmlu appuntament tal-ġimgħa d-dieħla minn hawnhekk nixtieq insellem ħafna lil Claire. Li għal make-up artist uffiċjali tagħna minn Franks, minn hawnhekk insellmilha u ngħidu lha grazzi tal-li dejjem ovvjament tkun qiegħda magħna u tgħinha bis-servizzi tagħha. Kif ukoll nirringrazzjaw lit-tim ta' Privé li kienu qegħdin hawnhekk magħna u jieħdu ħsieb il-One Night Stands tiegħi li minn hawnhekk aħna nirringrazzjawhom ukoll u dejjem ngħidulhom grazzi. Jiena nirringrazzja lil Zara tal-li dejjem jieħdu ħsieb il-ibsuni kif ukoll lil Zara Home li jieħdu ħsieb iżejnu is-set tagħna. L-appuntament tiegħi għal magħkom huwa għal nhar it-tlieta li ġej eżattament fid-9:00 u wara naqra x'qed jistennikom.